Il-kellima tal-gvern qed joqogħdu lura milli jwieġbu jekk jaqblux li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali għandhom xikunu posposti jew imħassra. Il-gvern bħalissa jinsab iffaċċjat bi kritika pubblika wara li ħabbar il-pjan li l-elezzjonijiet li ġejjin tal-Kunsilli Lokali ma jsirux minħabba raġunijiet ta' finanzi u jitmexxew għall-2017 mal-elezzjonijiet Ewropej biex il-Kunsilli attwali se jkollhom terminu ta' 7 snin. Kien wara li żvela l-istorja dan l-istazzjon li l-gvern ħabbar il-bidu tal-proċess ta' konsultazzjoni pubblika dwar din il-proposta. Issa staqsejna lis-segretarju parlamentari li huwa propju responsabbli mill-Kunsilli Lokali dwar x'inhi l-opinjoni tiegħu fuq l-elezzjonijiet ta' Marzu li ġej. Imma Stefan Bontempo jidher li m'għandux opinjoni. Bdejna mill-bieraħ stess il-proċess ta' konsultazzjoni rigward l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Dik hija l-pożizzjoni se nikkonsultaw l-stakeholders kollha u nieħu l-pożizzjoni li hu l-aħjar fl-interess ta' dan il-pajjiż. L-obbligu ta' kull politiku u li jifform opinjoni fuq realtajiet li jkunu qed jolqtu lis-soċjetà. Iżda aktar minn hekk ikun mistenni minn politiku f'kariga bħalma jdik ta' Ministru jew Segretarju Parlamentari li jesprimi l-opinjoni fir-rigward tas-setturi li appuntu jkun responsabbli għalihom u għalhekk naturali li s-Segretarju Parlamentari responsabbli bil-Kunsilli Lokali ikollu opinjoni dwar it-tibdil li se jwettaq fuq meta jsiru l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Iżda s-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo jaħsibha mod ieħor. Il-bieraħ ressaqna il-proċess ta' konsultazzjoni u meta jitlessa il-proċess ta' konsultazzjoni fejn nerġa' nirrepeti se nintaqgħu mal-stakeholders kollha dik se tkun il-pożizzjoni tiegħi. Anke l-Ministru Owen Bonnici kien ħarab milli jwieġeb meta mistoqsi minn Net News jekk l-elezzjonijiet lokali ta' Marzu tas-sena d-dieħla u x'se jsiru jew le u kien qalilna li l-Gvern se jikkonsulta imma ma qalinniex meta u ma' min biex imbagħad inqas minn 24 siegħa wara evidentament b'reazzjoni għall-istorja li żvelajna sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet b'urġenza biex iħabbar li l-Gvern fetaħ perjodu ta' konsultazzjoni dwar iċ-ċaqliq ta' dawn l-elezzjonijiet.